Il-Glorja. L-innu tal-Glorja hu ta' oriġini Griega. Żgur kien jeżisti f'Lixandra fi żmien San Atanasju, jiġifieri madwar is-sena 350. Fil-Liturġija Rumana dan l-innu daħal madwar 200 sena wara. Dan l-innu li jibda bil-kliem li qalu l-anġli dakinhar tat-twelid ta' Ġesu ġewwa Betlehem, nistgħu naqsmuh fi 3 partijiet. Fl-ewwel parti infaħru lill-Alla l-Missier, Sultan tas-sema li jista' kollox. Fit-tieni parti nagħtu ġieħ lil Kristu u nitolbu ħniena. Fit-tielet parti lejn it-tmiem infaħru lil Kristu li hu Quddies u hu mulej flimkien mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier.